Il-prezzoli tal-ħobs u s-sensi li kienu jingħataw lil ħaddiema kienu raġunijiet biżżejjed biex f'Ġunju tal-1919 il-Maltin jirvellaw kontra l-Ingliżi. Dan fl-irvellijiet ta' 7 Ġunju li fihom tilfu ħajjithom 4 Maltin, Giuseppe Bajjada, Manuel Attard, Carmelo Abela u Enzo Dyer. Forsi ftit jafu li dak iż-żmien il-qorti militari Ingliża kienet għamlet inkjesta dwar dan il-każ. Tefadaw dwar din l-inkjesta l-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anshu Farrugia f'diskors li għamel fl-okkażjoni li fakret din il-ġrajja. L-investigazzjoni saret b'mod li jkun iġġustifikat l-emil tal-Ingliżi. Fil-fatt kien irrappurtat li l-ewwel tiri kienu sparati mill-Maltin fuq is-soldati. Barra minn dan l-inkjesta diskrivit politiċi Maltin ta' dak iż-żmien bħal Nerik Mizzi bħala raġel valuri ħżiena u lil dawk li jaqblu miegħu bħala nofs imbeċilli jew irjus ħan. B'reazzjoni għal din l-inkjesta, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista Demokratiku ingħaqdu flimkien biex jiddefendu l-verżjoni oriġinali tal-fatti. Giuseppe Orland u l-Partit Laburista qal l-inkjesti u r-rapporti uffiċjali bidlu l-ġrajja b'tali mod li riduċewhom għal adbax u ta' stmerija. Min-naħa l-oħra Nerik Mizzi deskriva r-rapporti bħala mimlija sottile veleno anti-Maltese u servilizmu italo falso. Kien spunt biex il-partit politiċi jinaqdu flimkien u jiddefendu l-verżjoni vera ta' din il-ġrajja. L-attak tal-gvern Ingliż ma kienx biss lejn il-politika, iżda anki lejn persuni li sempliċement insertaw kienu l-belt fil-ħin tar-rewixta. Dawn is-sagrifiċċji tal-Maltin ta' dak iż-żmien waslu biex pajjiżna l-ewwel darba jkollu gvern rappreżentattiv li ngħata sentejn wara. Minn hemm bdiet il-mixja tal-istorja parlamentari ta' pajjiżna.